F'kummenti lil ġurnal The Times, id-deputat Franco De Bono qal li jemmen li kellu jkun huwa li jintażel mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi bħala delegat speċjali tiegħu u mhux Simon Busuttil għaliex huwa kien il-katalista li ċaqlaq l-affarijiet. Żied li huwa jista' jitħaffna lill-Prim Ministru dwar xiex qed jitkellmu n-nies. Il-nies żmien twil ngħid li jekk irid jibda jirrispetta lin-nies, il-Prim Ministru jrid l-ewwel jibda jirrispetta lil dawk li jirrappreżentaw lin-nies, jiġifieri lill-membri parlamentari, sostna Franco De Bono. Ma' The Times, De Bono żveda li bħal Chris Said, Simon Busuttil wara li nħatar delegat speċjali tal-Prim Ministru batlu SMS biex jgħinu. It-tweġiba ta' De Bono għal dawn l-SMS iżda hija waħda qiebsa. Iqfu. Fil-waqt li jirrimarka li reġa' tħalla fil-ġemp, De Bono qal li billi jisma' biss lill-poplu, il-Prim Ministru m'huwa se jibdel xejn. Li hemm bżonn huwa li jinbidlu n-nies li hemm fit-tmexxija fuq nett. Identifikat nejn min nies partikolari, Paolo Borċolovir u Richard Kakija Caruana. Dwar Borċolovir, Franco De Bono remarka li dan tant mhux qed jasal illi x-xogħol tiegħu ġie trasferit il-Austin Gatt u lil Joe Saliba. Dwar il-laqgħat li Borċolovir tqabbad jorganizza l-Ministri, Franco De Bono qal li dawn ilhom li jmisshom bdew isiru fuq inizjattiva ta' Borċolovir innifsu. Dwar Richard Kakija Caruana qal li dan kien il-persuna li ħoloq il-kunċett ta' Gonzi PN illi jista' jirriżulta illi wassal għal taħwit sħiħ u għalhekk tkun kontradizzjoni sħiħa jekk Kakija Caruana jibqa' jkun fdat. F'kummenti separati f'The Malt Independent on Sunday, Franco De Bono ddikjara li Kakija Caruana għandu jew jara li jibda jagħmel xogħlu fi Brussell jew jażel li jikkontesta l-elezzjoni wara 25 sena sħaħ jimmanuvra minn wara l-kwinti. Intant fil-kummenti lil The Times, Franco De Bono interpreta l-appoġġ miksub mill Lorenz Gonzi fil-konferma tiegħu bħala kap nazzjonalista bħala sinjal li l-fazzjoni mhux konservattiva fih dan l-istess partit inqerdet tant li huma ħafna nazzjonalisti illi qegħdin iħossu li mhux ikunu apprezzati mill-partit tagħhom stess.